Brillanti Musicals Kull narta ħamis fit-minja unops Dejjen fuq wan F'diskors fil-Hundolt Università zu Berlin fil-Germania, il-President Malti George Vella aċċenna dwar il-politika internazzjonali u għalli l-aqda tal-Unjoni Ewropea jeħtieġ li tinżam fl-oqsma kollha possibbli. U għalli fi żmien fejn il-valuri u l-ideali tagħna huma medda mill-gwerra u taqlib, il-populizmu l minn mill-ġdita ideali estremisti u valuri kompetituri irridu nkomplu nemnu f'Unjoni Ewropea aktar b'saħħitha u nistinkaw U ddim li sfidi ta' s-sigurta' l-President stqar li d-diplomazzija u n-negozzjati u l pilastri fundamentali ta' ħafna sistemi multilaterali li jahdmu sew. Madanakollu li sfidi a ma ta' s-sigurta' ma' jistawx jissolvew blużu tal-forza waheda. Il-rekord ta' Malta sissa wera b-moċċar li l-istatus ta' ħata neutralita imħaddem kif suppost u għadda siwja minn miniriti jahdem biex iġib il-ġustizja u l-paċi. Fidejn miniriti fittex il-ftejim, medzi paċifiċi u diplomatiċi, star il-President Vella. Il-President tenna li kja ċirkostanzi attuali fl-Europa il-neutralita mu li l-Malta, mill-li sema leħina u tiħub attiv pozizjonijiet sodi u kategoriċi. Waqt id-diskors tiegħu l-akademici li u l-istudenti l-President Vella tenna bla riservi il kundanna tiegħu l-qtil ta' nies innoċenti min jagħmlu. Fil-waqt li appella biex min palissa għandu s fidehe, i iwaqaf fil-messakru li għaddej ta' nies innoċenti b'mod partikolari tfal. B'referenza għal konflitt devastanti fil-Vant il-President Vella sprima tħassib tijaw dwar kif din il-gwerra diġa nfirxet fimkejjen oħrajn fil-Vant inklus fid-dawl tal-attakki fuq bastimenti kummerċjali internazzjonali fil-Bahar l-Aħmar. Enfasizza li Malta edha taħdem bwiċċa minn qudiem fil-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Maquda u mill ħarġimad ġimgħa tassum il-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl europa għal din is-sena. F'Berlin il-President iltaqgħu kolma Michael Roth, Chairman tal tal-affarijiet barranin tal-Parlament Ġermaniż.